fl-2021 ġiet imnedija l-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA, u dan permezz tal-att dwar il-bini u l-kostruzzjoni tal-2021. Din l-awtorità ġiet stabilita kif sar it-tranzizzjoni minn aġenzija l-awtorità fejn fost il-miri ewlenin tal-awtorità snin li ġejjin hemm inkluż l-implementazzjoni tal-ewwel Kodiċi Nazzjonali tal-Bini. L-awtorità qiegħda taħdem ukoll fuq strateġija u pjantazzjoni li se twassal għat trasformazzjoni sostenibbli tal-industrija għas-snin li ġejjin. Barra minn hekk din l-awtorità qed tkompli timmodernizza, tissalvagwardja u ssaħħaħ l-industrija filwaqt li ttejjeb il-kwalità tal-ħajja u tipprovdi serħan il-moħħ lill-familji kollha f'Malta u Għawdex bl-għajnuna ta' numru ta' miżuri bħall-intensifikazzjoni tal-iskrutinju fuq il-method statements, żieda fl-ispetturi tal-bini u tal-kostruzzjoni kif ukoll freephone għar-rappurtar tar-regolaritajiet. B'hekk f'proprjetà Malta ta' din il-ġimgħa iltqajna mal-kap eżekuttiv ta' din l-awtorità, is-Sur Jasmine Muscat. Is-Sur Muscat għandu karriera twila fil-qasam tal-ippjanar u kostruzzjoni u ħadem għal snin twal f'diversi taqsimiet tal-Awtorità tal-Ippjanar u anki mal-Awtorità tat-Trasport. X'inhuma r-responsabbiltajiet prinċipali tal-BCA? Responsabbiltajiet tal-BCA huma tnejn prattikament. L-ewwel waħda l-iktar naħseb li jafu biha n-nies hija dik fejn jidħol is-settur tal-bini u dak kollu li jġib miegħu biex taqa' l-binja, biex titqatta, biex tinbena. U diri dak huwa naħseb jiena il-moħħ tan-nies fejn imur, però hemm rwol importanti iktar li għadha petada ħajkun iktar importanti wkoll minħabba id-dinja kif sejra. Ir-rwol tal-energy efficiency fil-binijiet. Bħalissa forsi bħalma ħadkellmu iktar il qudiem qegħdin jieħdu ħsieb l-IPCs u qegħdin jieħdu ħsieb ħafna affarijiet oħrajn. To fine tune mad-direttivi tal-Ewropa, eċċetera. U diri bħala rwol tal-BCA nista' naqsmu fit-tnejn. L-ewwel wieħed tal-construction per se u t-tieni wieħed tal-enerġija li huwa settur importanti li għadha petada irridu aktar nafsu fuqu. Tista' tispjega r-rwol tal-BCA rigward dak kollu li għandu x'jaqsam mal-effiċjenza tal-enerġija fil-bini? Bħala BCA illum il-ġurnata waħda mir-rwol importanti huwa li niġbru l-EPCs, l-Energy Performance Certificates, li dawn kull binja li tinbih jew tinkera, is-sit għandu l-obbligu li jagħmlu dan u li jdaħlu mal-BCA. Għaddejn ukoll bħalissa korsijiet għal 500 assessur biex jabdejtjaw ruhom ma' dawn l-EPCs u għad-dinja tal-lum xemm bżonn meta nitkellmu fuq Energy Performance Certificates. Għaddejn ukoll xogħol min-naħa ta' enerġija. Dokument id-DOCF fejn qegħdin nifine-tunjaw bħala materjal, eċċetera, x'ħajkun hemm bżonn għadha pjetada. Is-sena l-oħra kellna Renova Direct, skema fejn in-nies applikaw għal sussidju fuq energy efficient resources fil-binja tagħhom u li mxejna tajjeb ħafna il-resources ittieħdu kollha. Meta titkellmu fuq energy efficiency fil-binijiet, in-nies naħseb jien li jaraw huwa l-flus u l-element ta' flus li ħajfrankaw. L-enerġija dejjem tola u naħseb jiena n-nies għandhom raġun. U għadha pjetada aktar ma jgħaddi żmien iktar ħajkunu importanti li jaddekwaw u jirranġaw il-binijiet tagħhom biex inaqsu l-ħela tal-enerġija. L-Energy Performance Certificate llum in-nies jista' jkun jarah bħala taxxa żejda, jista' jkun li jarah bħala flus żejda ħerġin minn ġalbut. Però jekk wieħed iqis kemm qiegħda togħla l-enerġija u għadha pjetada naħseb li ħadibqa' togħla, l-Energy Performance Certificate ħajkun iċċavetta biex dak li jkun jirranġa daru stess. Jirranġa daru stess kemm biex jifranka l-flus u kemm minħabba l-ambjent. Hemm kelma partikolari li jgħidu l-retrofitting. Retrofitting huwa l-każ fejn għandek binja li ma bnitx b'enerġija sostenibbli u titranġa. Hemmhekk il-flus li jintefqu ħajkunu iktar kbar. U li l-ammont ta' flus biex tirranġa binja li mhix daqshekk ħabiba mal-ambjent ħajkunu kbar immens. Allura li jrid isir naħseb jiena huwa li binjiet ġodda jinbnew adekwati għall-enerġija u għall-effiċjenza tal-enerġija. Fis-settur tal-kostruzzjoni, x'inhu r-rwol tal-BCA? Fis-settur tal-kostruzzjoni, il-BCA rwol tagħha jinqasam fit-tnejn. Għandek il-permitting fejn jaraw il-karti wara proċess tal-ippjanar u għandek l-enforcement fejn jsir l-infurzar. Il-kelma enforcement minna nifisha hija daqsxejn iebsa, però qiegħda ssir u qiegħda ssir b'mod naħseb jien adekwat bir-riżorsi li għandna meta mqabbel fis-snin tal-passat.
Il-permitting section huwa l-ewwel proċess wara l-Planning Authority, u diri meta bniedem ġib il-permess tal-Planning Authority, perit jiġi u japplika mal-BCA. Għankun hemm il-perit, iddaħħal ħafna affarijiet, bħal condition reports, meta statements, etc. Dawn jarawhom is-section tal-permitting u mbagħad joħroġ il-permess li jkun jista' jibda bix-xogħol. Hemm ċertu binijiet li m'għandhomx bżonn dawn il-permessi, għandna ngħidu la Regulation 26 fejn il-perit prattikament jarfa' responsabilità għax ħsara lit-terzi, etc. hija minima jew mhux ħassib. Semmejt il-permitting section. X'inhu r-rwol ta' din is-sezzjoni fih dan il-BCA? Ir-rwol tal-permitting huwa li jiġbor taħt kappa waħda lid-developer, lill-perit, lill-kontrattur, lill-STO, lill-Site Technical Officer u lill-Site Manager. Hemmhekk bil-karti li jitlu u fil-proċessar naraw li dan kollha qegħdin hemmhekk u minn hemm il-qoddim jibda l-proċessar. Il-proċessar jibda meta ikun hemm kollox bħala karti, ikun hemm il-condition report, l-insurance in ġenerali, il-bank guarantee, illum ukoll il-bank guarantee tal-bankina, il-bank guarantee tal-500 euros, u li dawn huma kollha xogħol il-perit biex jiġborhom u jaraw li jitlu fis-sistema. Dan kollu biex jiġu salvagwardjati it-terzi persuni li jmissu mal-binja. Minn Marzu li għadda, dawn il-karti kollha li jitlu fis-sistema tal-BCA imorru għand external periti, vuol diri il-BCA ma tkunx istess li tiċċekkja l-method statement li daħal huwa tajjeb, tiċċekkjah ma ġieli jkun hemm każijiet li jiċċekkjaw ukoll periti esterni, vuol diri mhux il-BCA qiegħda tgħid isma' dan tajjeb. Il-BCA qiegħda tgħid isma' dan vera tajjeb bħala method statement, imma għandna l-opinjoni tal-periti esterni. Bħala method statement il-biċċa kbira idum minn ġimgħa sa ġimgħatejn. Però meta method statement għal xi raġuni jkollu xi ħaġa nieqsa jew il-periti esterni ma jaqblux mal-proċess li jkun se jsir biex jitqatta biex titwaqqa l-binja u diversi affarijiet oħrajn, jerġgħu jibbagħtu lura lill-perit tal-binja. Diri, iddew minn il-biċċa kbira li qed ikun hemm meta jkun hemm dawn il-method statements huwa minħabba fekk biex naraw żgur li jiġu salvagwardjati t-terzi. Diri, aħna bħala BCA m'għandniex il-periti tagħna per se li jaraw u jiddeċiedu fuq method statement, imma dak kollu jingħata lil periti esterni biex jiċċekkjaw speċi jkun hemm ta' double checking. Ħafna drabi nitkellmu fuq infurzar, però dan l-infurzar kif isir? Sa 3 xhur ilu kellna 9 enforcement officers, illum għandna 18-20 biex ngħidu hekk li qegħdin hemm barra, għastejna fil-karozzi, eċetera. L-iktar infurzar li jsir huwa fuq objections minn third party jew claims li jitlu. Diri hemmhekk nagħtu każ sibt ħadd u festi, immorru, diri immorru żgur hemmhekk, u naraw mbagħad inqabblu mal-method statements u mal-affarijiet li jkunu daħlu. Hemm infurzar li jsir bħalma diġà mal-method statements li niċċekkjaw li method statement qiegħed jiġi eżegwit kif suppost, u mbagħad hemm infurzar ġenerali mar-regoli li hemm. Ma nixtieq nitkellem tgħidil mal-552-623 bħala infurzar għandna dawk il-ġiex binarji fejn immorru. Dejjem ikunu tnejn, meta jmorru ma' Malta u għawdex kollu. Hemm l-emergency call, vuol diri min ikun irid jista' jċempel f'kwalinkwa ħin fuqu. Taħseb li l-infurzar li qed isir huwa biżżejjed? L-infurzar qatt mhu biżżejjed. Diri tagħmel kemm tagħmel infurzar qatt mhu biżżejjed. Kwalinkwa awtorità tagħmel l-infurzar tagħha, però naħseb jiena il-bniedem u li hu kull imkien tfalli xi nara. Jekk inqabbel mal-aħħar 3 snin, jien naf 3 snin ilu kien hemm 34 każ ta' infurzar, is-sena l-oħra kien hemm 60. L-aħħar 6 xhur tlajna 129, 129, vuol diri hemm imbuttatura l-iktar infurzar. L-infurzar li nafsu ħafna fuq huwa fejn tidħol safety ta' third parties, kemm infakkar li aħna ma nitlux f'safety as such tal-ħaddiema, dak huwa r-rwol tal-OHSA. Aħna iktar nidħlu fuq third parties u kif jista' ma ssirhomx ħsara, anke meta tara l-proċess tal-permitting, eċċetera. Aħna l-hemmhekk li nimxu l-iktar. Però indirettament nitlu wkoll jew ħajkonna nitlu jew bdejna nitlu fuq il-ħaddiema per se għalfejn.
Għada pjetada u diġà bdejna naħdmu ħafna fuq il-liċenzjar u fuq l-skill cards li il-ħaddiem irid ikollu liċenzja biex jagħmel ċertu xogħol. Vuol mhux ġazda għan filgħodu u mar b'kaffa, għan filgħodu u mar jiksi, għan filgħodu u mar iwaħħal il-madu. Xi tip ta' courses fuq daw il-binari ħajkun hemm, vuol indirettament ħankunu qegħdin nissalvagwardjaw ukoll il-ħaddiem mhux b'mod bħalma tagħmel l-OHSA, imma b'mod li il-ħaddiem jekk hemm Barrani, hemm Malti, beda jagħmel xogħol tal-inqas jaf in-natura tax-xogħol u jaf ukoll xi bżonnijiet ta' saħħa hemm fuq dan ix-xogħol. Semmejt il-bżonn li l-ħaddiema jkunu liċenzjati biex jagħmlu x-xogħol partikolari tagħhom, però kif tistgħu tikkontrollaw jekk ħaddiem huwa liċenzjat jew le? Hemm xi pjanijiet biex dan isir fil-futur qasir? Aħna ma nitlux per se fuq il-ħaddiem bħala safety. Aħna nitlu fuq il-ħaddiem għadha pjetada ma naħsibx li tista' tagħmel bħalma forsi kien isir fil-passat li għandek ħaddiem u adaptu fuq il-lan tax-xogħol. Għadha pjetada anke biex tidħol ġas-sit. We are looking forward li biex inti jekk ħadd tidħol ġas-sit mhux talli jkollok l-awtorità li tidħol fis-sit, imma jkollok l-skill card fejn tgħid li inti tista' tidħol fis-sit. Minn meta tnidiet l-awtorità, il-ferra eżekuttiva ma tilfitx żmien u għalhekk bdiet tfassal l-identità tal-awtorità, il-viżjoni tagħha u l-istrateġija lejn it-trasformazzjoni tas-settur. Flimkien ma l-istrateġija impjantazzjoni ambizzjuż li għandu lan li wassal bosta fronti fi proċess strutturat u mqassam. L-istrateġija hija bbażata fuq iż-żieda tal-istandards permezz tar-regolamenti ġodda u aġġornati, kif ukoll inizjattivi edukattivi. Il-kompetenzi tal-awtorità fl-aħħar mill-aħħar għandhom jiffukaw fuq il-bini nnifsu inkluż il-prestazzjoni tiegħu u dan fil-kuntest ġenerali tas-sostenibilità, l-ambjent u t-tibdil fil-klima. F'din is-sena u nofs li ilha mwaqfa l-BCA x'għamlet is-sezzjoni tal-policy u x'qed tagħmel preżentement. F'April ta' 2021 twildet il-BCA, qabel kienet aġenzija kienet il-BRO, ħalliet ħafna affarijiet tajbin bħala BRO. L-awtorità kellha aktar saħħa li tista' tkompli taħdem fuq li ħallit il-BRO. Waħda mill-affarijiet fil-bidu li saru kien l-att, il-623 tal-BCA. Jek naqbdu l-att, nibdew mill-att. L-att il-lum u li ju, wara sena u nofs nistgħu naraw fejn nistgħu nirranġaw. Hemm affarijiet żgħar, hemm affarijiet kbar. L-att per se nista' ngħid li huwa ngħidu li huwa kważi tajjeb. M'hemmx bil miegħu jista' jkun mill-MDA, mill-Kamra tal-Periti, aħna nippruvaw nkunu medjaturi u naraw li meta ssir konsultazzjoni meta nerġgħu nduruh, fil-fatt qegħdin induruh għandna 3 teams interni u fil-futur qrib anke ħanibdew bil-public consultation. Il-main actors hemm barra, l-MDA, mill-Kamra tal-Periti, il-Chamber of Commerce, mill-SMEs, whatever, ħanaqduhom flimkien u ħanaraw minn hemm il-qudiem kif ħanimxu bil-dallat bis-623. Jekk naqbżu għal 552 li hija liġi tal-planning li saret fit-2007 u ilha biex tiġi mal-BRO u mal-BCA da żmien kollu f'Diċembru li għadda ġiet magħna, ġiet mal-BCA, għandna iktar saħħa ta' nfurzar fuq din il-liġi, issa bħala nfurzar u din il-liġi għandek il-hoarding, għandek il-ħinijiet, għandek il-ħinijiet tas-sajf f'żoni turistiċi, hemm ħafna. Diri il-Water Housing Order u il-552 fl-aħħar ġiet magħna. Diri bħala policies dawk naħseb li huma il-main policies is-623 u l-552 bħala għodda biex naħdmu. Ma daw kien hemm direttivi tal-Ewropa li bil-fors mbagħad ridna nġibu iktar liġijiet magħna, tnejn minnhom hija l-standardization tal-aperturi biex ikun hemm standards tal-aperturi u l-bibien u d-deconstruction. Provajna nifhmu s-suq hemm barra, provajna nifhmu d-direttiva tal-Ewropa li kienet marbuta ma' numru ta' miljuni bħala flus u kienet ukoll marbuta bi żmien, iż-żmien kien is-sena li għaddiet
u provajna nintegrawhom b'mod sodisfaċenti kemm għall-Ewropa, kemm għall-konsumatur, kemm għall-perit, kemm għad-developer, provajna nkunu kemm jista' jkun ta' bilanċ fuq dawn il-liġijiet. Il-liġi ta' deconstruction hemm ukoll l-MCCAA fija. Qed ssir minħabba waste, d-dinja sejra fejn sejra minn fuq enerġija u fuq waste, u li rajt li sew kellha ssir, u l-liġi tal-aperturi saret ukoll ħabba waste. Waste kemm waqt il-proċessar kif ukoll għada pitada bħala reuse. Ma dawn hemm marbut ukoll mal-standardization tal-apertures hemm marbut ukoll id-DOCF li huwa dokument l-istess fuq materjal, eccetera, li għandu x'jaqsam ma' enerġija li mixjin fuq ukoll. Bħala liġijiet oħrajn hemm il-building codes li qegħdin jaħdmu l-BICC fuqhom u fil-futur qrib suppost għandna jkollna f'idejna it-qattih, it-twaqqih u l-bini min-naħa ta' codes. Dawn l-istess dawn ilhom ġejjin żmien twil. Għada petada ħajkun hemm ħafna iktar setturi fil-codes u ma naħseb jiena nibdew daw it-tlieta ħankunu dawn naqra ċavetta sewwa li startjajna l-magna tal-codes. Qed nistennew l-aħħar dokumenti minn il-BICC biex noħorġu għal konsultazzjoni u naraw il-feedback tan-nies hemm barra wkoll fuqhom. Semmejt żewġ direttivi tal-Unjoni Ewropea fosthom id-deconstruction. Tista' tarrafna aħjar dwar dan? Deconstruction liġi li għaddit f'Settembru li għadda mill-MCCAA. Aħna l-istess bħal direttivi oħrajn kellna l-obbligu li ndaħluha flimkien mal-ERA u mal-Planning Authority fis-sistema. Kull memma issa din li minn Jannar ta' dis-sena applikazzjonijiet fejn ikun ħajsir bini jew twaqqih ta' bini iktar milli bini. Il-perit jieħu l-volum tal-materjal, eżempju fejn fien madum kemm hemm, ħadid kemm hemm, bricks, ġebel, whatever, konkos, u dawn idaħħalhom għand l-ERA li hija l-awtorità li hi responsabbli mill-waste. Il-BCA responsabbli mill-waste fuq is-sajt, u li dil-formula jew tintilha sa ċertu punt il-BCA responsabbli mill-waste fuq is-sajt. Kif jitlaq it-trakki u trakkijiet mis-sajt għal authorized landfill fejn l-ERA mbagħad tidħol responsabbli hi. Xi pjanijiet għandha l-futur il-BCA? Bħalissa għaddejjin fuq il-Mason's License u għaddin noħduha bħala guinea pig għall-liċenzjar, forsi biex niftijem naqra ħjar. Għandna liġi tal-bennejja li għandha aktar minn seklu u li 1890, b'għadnija qegħdin narawha sewwa taħt il-Public Works, taħt il-Pulizija, whatever. Suppost aħna responsabbli tagħha. We are fine-tuning il-liġijiet marbutin magħha fejn bennej ħankunu responsabbli aħna tiegħu. Illum għalkemm qiegħda fil-liġi isna maħniex responsabbli aħna tiegħu, jiġifieri qegħdin naħdmu fuq dik il-liġi. Sussegwentament hemm il-liġi tal-liċenzjar, issa meta ngħidu l-liċenzjar. Il-liċenzjar tal-kuntratturi. Di sar ħafna xogħol fl-antik fuqha ma' xi raġunijiet ma wasletx il-BCA u l-BRO fuqha. Ħanaqbdu l-ewwel tlieta it-qattih, it-twaqqih u l-bini. U ħanaraw li bniedem mhux ma xtara gaffa u beda jaħdem ta' kontrattur. U għediri għedin nitkellmu mal-MCAS, biex naraw x'korsi hemm, għedin nitkellmu internament u anka issa bdejna nitkellmu wkoll mal-bodies iktar li huma konċernati minn ilu 5 snin, 10 snin jaħdem f'da settur kif jista' jibqa' jaħdem imma jirranġa s-sitwazzjoni ħalli innaqsu problemi fuq third parties. Mixi minn hemmhekk, su ħajkonna xi 7 liċenzji, għadha petada però bħalma diġà għadd ħanabsu fuq it-qattieħ twaqqih l-bini. Jekk hemm qegħdin nitkellmu fuq il-bini, il-Mason's License, il-liċenzja tal-benni li tintuża llum, ħatkun l-ewwel waħda ħatkun il-guinea pig. Iha naraw lilha, naraw kif ħanevolvuha, bħalissa eżempju jsir eżami. Hemm bord tal-bennejja jista' jkun li jinbidel għal bord tal-liċenzjar biex dal-bord jilliċenzja mhux il-bennejja biss għadha petada, jilliċenzja huma iktar ħaddiema fis-settur. Ma daw mbagħad hemm l-skill cards. L-skill cards huma biex ngħidu hekk iċ-ċavetta għal ħaddiema li jkunu taħt il-kontrattur biex ikunu jistgħu jaħdmu. Challenges hemm, nafu li hemm iċ-challenges, waħda miċ-challenges kbar li hemm hija li ħafna mill-ħaddiema huma barranin. Għandek il-language barriers,
problemi kbar ta' lingwa, kif ħatolqothom kollha, kif ħatiġborhom dawn in-nies, u diri nafu bit-challenges però mhux ħanqataw qalbna li nippruvaw naqduhom. Ħatilqu bil-liċenzja tal-kontrattur u mbagħad ħammorru għall-skill cards. Bħala pjanijiet futuri, id-dinja tal-lum dejjem tinbidel, jekk awtorità tagħmel liġi jista' jkun li taffettwa lilna differenti. Sa ftit ilu tqattieħu twaqqih kien l-iktar challenge naħseb jien tal-BRO tal-BCA. Illum ħabba liġijiet li hemm ta' għoli, eċċetera, waħda mill-challenges li qegħdin naraw bħalissa u qiegħda tiġi ħafna hija meta terzi jixtru għarijiet u mbagħad ikun hemm konflitt meta taħthom fuq il-load bearings jekk il-ħajt li sa ċertu punt huwa tal-appartamenti jew tal-binijiet ta' taħt jiflaħx ta' fuq. Diri bħala pjanijiet futuri l-BCA tista' tippjana, imma challenges dejjem ġejjin. Qed insemmi wieħed mill-challenges li qegħdin niffaċċjaw bħalissa qegħdin nippruvaw nifhmu bħala liġijiet u l-way forward li aħna ħanatu ħalli kemm it-terzi ta' taħt u t-terzi tal-appoġġi jkunu salvagwardjati. Issa li jilek din il-kariga l-numru ta' xhur, liema huma l-akbar sfidi li qed tara l-BCA? L-akbar sfida tal-BCA naħseb jien bħal kull settur ieħor kemm privat, kemm tal-gvern huma l-flus, in-nies u l-ambjent. Issa jekk niġu għall-flus bħala awtorità, we are self-sufficient, looking forward li nkunu self-sufficient li bil-flus li niġbru tal-courses li ħanamlu, li qegħdin nagħmlu, tal-fees, tal-method statement, eċċetera, nkunu nistgħu nużawhom ukoll biex nagħmlu xogħolna sew, għalina u ċittadin. Jekk niġu in-nies naħseb huwa challenge kullimkien, minn hawn l-opportunità li ringrazzja l-istaff li hemm li ħafna minnhom jew kważi kollha jimbuttaw ħafna biex jagħmlu xogħolhom sew u hemm is-sense of belonging li huwa importanti ħafna. Però nies professjonali hija problema, nies klerikali hija problema. Mhux ħanaqtaw qalbna nibqgħu nfittxu u il-bombin irid dawn in-nies jiġu wkoll biex intejbu s-servizz tagħna. L-ambjent u l-ju, suppost għandna nimmuvjaw l-uffiċini biex ikollna ambjent aħjar. Bħala sfida qiebsa, issa jien qed nara ġewwa tal-BCA. Barra tal-BCA, li jekk nieħdu periti, kontratturi, eċċetera, għandhom l-istess naħseb jiena problemi tagħna, speċjalment fejn jitlu n-nies. Jiġifieri aħna rridu nifhmu li jekk ħanagħmlu liġi, ħanaraw li aħna għandna biex naħdmu dik il-liġi u hemm barra s-suq ukoll għandu biex jaħdem dik il-liġi. Mhux qegħdin hemm biex inwaffqu s-suq aħna, però dejjem f'moħħna li t-third parties ikunu salvagwardjati. U diri kemm internament nippruvaw naraw bħala riżorsi u anke esternament li riżorsi qegħdin hemm u jeżistu. Bħala sfidi naħseb li dawk huma l-ikbar sfidi tal-BCA, kemm tal-BCA u kemm tas-settur privat hemm barra. Sfidi oħrajn jiġu bħalma qatt da mażmien liġi żgħira ta' entità oħra ħadd tiġi ma' wiċċek, aċċidenti jsiru u diri jkunu sfidi ġodda dawk bħal kull awtorità oħra ma nistax nwafquhom, imma nippruvaw nirranġaw is-sitwazzjoni hemm barra biex jonqsu. Diri bħala sfidi naħseb jiena in ġenerali huma dawk hemm id-direttivi tal-Ewropa ukoll bħalma semmej ftit qabel direttivi ambjentali, irridu nedukaw in-nies biex jimxu ma' dawn l-isfidi. Naħseb jiena iktar mill-enforcement l-edukazzjoni hija importanti. L-aħħar xarejn għamilna kampanja ta' edukazzjoni relattivament sempliċi fuq energy efficiency. Kellna reviews ta' nies li kienu tajbin ħafna, anke sempliċement waħda minnhom li ħadd pjaċir biha li qassamla leaflet A4 ġodjar. Tiskanta n-nies bħala reply li kellhom li għadna attenti li ma neħlux riżorsi, eżempju, biex inqasmu dal-leaflet. Il-leaflet kien veru edukattiv. Tieħu pjaċir b'dawn l-affarijiet, u ġieli l-isfida tara mbagħad bħala xi ħaġa sabiħa meta tgħaddi. Imma baqgħna ħafna sfidi, speċjalment biex nedukaw in-nies fuq l-ambjent, fuq li jkollna djar iktar effiċjenti, kemm minħabba l-fatt li l-kontijiet tal-enerġija ħajibqgħu jolew u kemm minħabba l-fatt ukoll li rridu nieħdu ħsieb l-ambjent. Li huwa żgur huwa li fl-aħħar mill-aħħar din l-awtorità għandha lan li tkun il-katalista trasformazzjoni tas-settur bl-opportunità l-industrija nnifisha li ssir is-sewwieq biex tmexxi l-bidla u tieħu l-opportunitajiet li għandha qudiemha u li essenzjalment għandhom iwasslu għal bini aħjar u kwalità ta' ħajja aħjar.